L-indulġenza. Insellmilkom, eżis ħuti. Daqt ikonna is-sena tal-ġublew u żgur nisimgħu bil-kelma indulġenza, indulġenza plenarja jew inkella indulġenza parzjali. Imma aħna nifhmu xi tfisser indulġenza, ippermettu li naqsam magħkom ftit ħsibijiet qosra ħafna fuq x'inhi l-indulġenza. L-indulġenza tidħol fid-dottrina tal-maħfra tad-dnubiet, fid-dottrina tal-Knisja. Per eżempju, aħna nemmnu illi bil-mamudija nirċievu il-maħfra sħiħa tad-dnubiet u titneħħa minn fuqna il-kastik etern. L-istess fil-qrar nirċievi il-maħfra tad-dnubiet u titneħħili il-kundanna eterna. Nirċievi il-maħfra tad-dnubiet imma nibqa' nġor il-piena tad-dnub il għaliex kull dnub joħloq diżordni kemm fija, kemm fir-relazzjoni tiegħi malla, kemm fir-relazzjoni tiegħi ma' ħut il-bnedmin kif ukoll anki mad-dinja maħluqa minn Alla. Għal din il-piena tad-dnub jien irid impatti f'din il-ħajja ħafna drabi bit-ċirkustanzi iebsa u diffiċli li jkollna ngħixu u jekk ma nkunux imsoffijin għal kollox aħna nemmnu din hija dottrina tal-Knisja illi nkomplu nissaffew fil-purgatorju. L-indulġenza hija meta l-Knisja titlob lil Alla li titnaqqas din il-piena, allura tissejjaħ indulġenza parzjali jew titneħħa għal kollox minn fuqna, allura tissejjaħ indulġenza plenarja. Id-dottrina tal-indulġenza hija mlaqma fil-fidi tal-Knisja li Alla jisma' it-talb tal-Knisja u bis-servizz mogħti lilha, is-servizz tal-infietaħ li tħoll u torbot, hija toffri din il-maħfra sħiħa mill-piena għal-merti tal-mewt u l-qawmin ta' Kristu, għal-merti ta' Marija u għal-merti tal-qaddisin kollha. Il-Knisja temmen ħafna fix-xirka tal-qaddisin. U għalhekk minn din ix-xirka ta' merti, minn din ix-xirka ta' qdusija, hija titlob lil Alla biex ineħħilna il-piena ta' dnub. Ovvjament hija dottrina mlaqma fil-ħnina ta' Kristu, hija dottrina mlaqma fil-merti kbar, sovrabbondanti tas-salib ta' Ġesu, tal-mewt u l-qawmin tiegħu. Hija dottrina mlaqma fil-merti kbar illi ħallew il-qaddisin u l-Knisja tħossha fid-dmir illi tqassam dawn il-merti u lilna teħlisna mill-piena temporali ta' dnub. Isu bħal donnu li l-Knisja l-merti ta' Kristu, ta' Marija u tal-qaddisin għandha teżor kbir u f'ċirkustanzi partikolari u skont kondizzjonijiet preċiżi hija toffri maħfra sħiħa mill-piena ta' dnub. Ġeneralment l-indulġenza tingħata marbuta ma' qatt devozzjonali fenna fien. Waqt is-sena tal-ġublew li wieħed iżur il-bażilċi il-kbar ta' Ruma jew il-knejjes katedrali fid-djoċisijiet. U ma' dik il-vista wieħed iqer u jitlob l-Alla li jinfatam mid-dnub kompletament u forsi din hija l-aktar ħaġa eżiġenti li l-Knisja titlob minnha, nitolbu skont il-fema tal-Papa u nagħmlu tqarbina sagramentali. Irridu niftakru illi ma' ħafna forum ta' talb hemm marbuta wkoll l-indulġenza plenarja fenna fien, meta wieħed jagħmel il-via sagra, meta wieħed jitlob bl-iskrittura mqazza, meta wieħed jagħmel nofsija adorazzjoni ewkaristika. Ekku, il-Knisja toffri propju din l-indulġenza plenarja jew parzjali. Ħafna drabi l-indulġenza parzjali hija marbuta
ma' talb, ma' lotja tal-karità u anki ma' xhieda li nagħtu u forsi xi anki xi qatt ta' penitenza. L-indulġenzi li jingħatawna mhuwiex mertu tagħna huma dejjem merti huma dejjem mertu tal-mewt u l-qawmien ta' Kristu, tal-ħniena infinita tal-Alla illi tidher fi Kristu Ġesu u anki għal-merti ta' Marija u ħutna il-qaddisin. Jekk għandna dan it-teżor tal-ħaġeb, għaliex ma nisfruttawx? Dan huwa l-ġmiel tal-indulġenzi. Dan huwa l-ġmiel tal-indulġenzi li se jiġu offruti lilna jekk nixtiequ fis-sena tal-Ġublew. Insellmilkom u l-Mulej jagħtikom is-sliem tiegħu.